Qari mill-Ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè kien jara l-merħla ta' ħatnu Ġettru, Assis ta' Midjan, u ħall-merħla lem fid-deżert u wasal saħdejn Horeb, il-muntanja ta' Alla. Hawn derlu l-anġlu tal-mulej f'ħuġġiġa nar qalb l-Ollieq. Mosè ħares u ra l-Ollieq jaqbad bin-nar bla ma jintemm. Mosè qal: ħanersaq u nara din id-dera tal-għaġeb. Alla mhux jinħaraq l-Ollieq. Il-mulej raħ riesaq biex jara u Alla sejjaħlu minn qalb l-Ollieq u qallu: Mosè, Mosè. U Mosè wieġeb: hawn jien. U l-mulej qallu: la tersaqx l-hawn, neħħi l-qorq minn riġlejk, għax il-post li inti fuqu ward qaddisa. U s-sokta jgħidlu: jien hu Alla ta' missirietek, Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Mosè qatta wiċċu għax beża jħares lejn Alla. U l-mulej qallu: jien ħarist rajt id-dbatija tal-poplu tiegħi fl-Eġittu u jien smajt il-karba tagħhom minħabba fl-argużini tagħhom u għaraft l-uġieħ tagħhom. Issa nżilt biex neħlishom minn idejn l-Eġizzjani u biex intellaħħom minn dik l-art u neħodhom f'art tajba u wiesa, f'art nixxi ħalib u għasel. Mosè reġa' wieġeb: ara, jiena mmur għand ulied Iżrael u ngħidilhom: Alla ta' missirietkom bagħatni għandkom u ma jistaqsuni x'ismu. Jien x'ngħidilhom? Alla wieġbu: jien li jien. U kompla jgħidlu: hekk jgħidilhom lill-ulied Iżrael: jiena hu bagħatni għandkom. U Alla kompla jgħidlu: hekk għandek tgħidilhom lill-ulied Iżrael: Jahwe, Alla ta' missirietkom, Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, bagħatni għandkom. Dan ikun ismi għal dejjem u dan l-isem ifakkarkom fija minn nisel għal nisel. Ħanin twajjeb il-mulej, birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha inbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Ħaninu twajjeb il-mulej u li jaħfer dnubietek kollha, jifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħaddnek bit-tjieba u l-ħniena. Ħanin u twajjeb il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha u għarraf lil Mosè l-ħsieb tiegħu, l-emejjel tiegħu lill-ulied Iżrael. Ħaninu twajjeb il-mulej. Ħaninu twajjeb il-mulej, id-dum ma jgħadab u kollu madrija. Daqskemm huma smewwiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Ħaninu twajjeb il-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ma rridkomx ma tkunux tafu ħuti li missirietna il-koll kienu taħt is-sħaba. Il-koll qasmu l-baħar. Il-koll kienu magħmda f'Mosè fis-sħaba u fil-baħar. Il-koll kielu mill-istess ikel spiritwali, xorbu tassew mill-blata spiritwali li kienet timxi magħhom. U din il-blata kienet Kristu. Madana kollu, il-biċċa l-kbira minnhom lill-Alla ma oġbuħx għax il-koll waqgħu mejta fid-deżert. Dan ġara b'eżempju għalina biex ma nixxenqux għal ħwejjeġ żiena bħalma xxenquma anqas ma għandkom tgergru kif għamlu xi wħud minnhom u qerridhom il-qerriet. Dan kollu ġralhom b'eżempju u nkiteb bit-twiddiba għalina li fuqna wasal tmiem iż-żminijiet. Min jidirlu li wieqaf joqgħod attent li ma jaqax. Glorja u tifħir lilek Kristu. Indmu jgħid il-mulej għax is-saltna ta' smewwiet waslet. Glorja u tifħir lilek Kristu. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ġew xi wħud għand Ġesu u qalulu b'dawk il-Galilin li Pilatu kien ħalla d-demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom:
Taħsbu intom li dawn il-Galilin kienu iżjed midinbin mill-Galili l-oħra biex sofrew dan kollu? Li ngħidilkom imma jekk ma tindmux il-koll tintilfu bħalhom jew dawk it-18 ruħ li fuqhom waqa' it-torri ta' Silwam u qatilhom. Taħsbu intom li kienu iżjed ħatja min-nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux, il-koll tintilfu xorta waħda. U qalilhom din il-parabola. Wieħed kellu siġra tat-tin mħawla f'għalqa. Mar ifittex il-frott fija u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa. Ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha mela aqlaħa għax għalfejn se tibqa' tkit l-art. Iżda dak u jiġbu, intħalli ya Sinjur għal din is-sena sa ma nas ilha madwara u nagħtiha d-demel id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħa. Dan it-tielet ħadd tar-randan u llum nisimgħu dwar żewġ siġar, dik tal-olliq jaqbad u s-siġra tat-tin li m'għamlitx frott. Fil-mitoloġija, il-bnedmin li kienu jarraw lill-allat Griegi u Rumani fis-sura vera tagħhom kien jispiċċaw maħruq ħajjin. Fl-ewwel qari Mosè jara s-siġra tal-olliq. Normali, taqbad, imma ma jinħaraqx. Meta Alla jersaq qrib tagħna u ma jaħraqniex, jixelna bid-dawl tiegħu, insiru għajn ta' dawl. Imbagħad Mosè jistaqsi lil Alla x'ismu. In-nies kienu jagħmlu f'ħafna allat dak iż-żmien, allura liema wieħed kien dan? Alla ma jweġbux hekk. U mhuwiex wieħed minn ħafna allat u jien u l-istess essri fih innifsu. Għalhekk, meta nħallu lil Alla jieħu ħajjitna f'idejh u ma jiknisniex għal-ġenb, ma jibdilniex f'nies bla saħħa ta' xejn jew skjavi tiegħu, imma jagħtina iżjed ħajja għax hu l-għajn ta' kull ħajja u hu jħobbna. Fil-Vanġelu, Ġesu jitkellem dwar siġra oħra. Kien hemm raġel li kellu siġra tat-tin li qatt ma għamlet frott u rrid iqaċċata. Din is-siġra hi simbolu ta' persuna li ma tagħmel ebda ġid fid-dinja, imxettlin falla, aħna suppost nagħmlu l-ġid, inġibu l-imħabba, il-paċi u t-tama lid-dinja, imma xi kultant flok inħallu lil Alla jaħdem inkeċċuh. Nibdew naħsbu li sa nitilfu l-gost jekk inħalluh jidħol u li se nispiċċaw ma nagħmlux li rridu, naħsbu li l-ħajja nisranija imimlija regoli u ma rridux min jindaħlilna, nibżgħu li Alla li se jagħmel u li jwarrabna minn nofs biex jgħaddi u jmexxi waħdu. Xejn minn dan ma hu minnu. Meta nwarbu lil Alla, nispiċċaw bla frott. Ma nagħmlu xejn sew. Mingħajru f'ħajjitna nispiċċaw nirrabjaw u nkunu mdejqa u ma nħobbux. Fil-Vanġelu, dak li kien jaħdem l-għalqa talab għal ċans ieħor. Imbagħad, jekk is-siġra ma tagħmilx frott, jaqlaħħa. L-istorja ta' Ġesu jitwissija. Ħajjitna mhix għal dejjem u żmien biex nagħmlu l-ġid huwa issa. Iż-żmien biex naċċettaw il-preżenza ta' Alla u issa. Dan ir-randan nistgħu nistaqsu lilna nfusna, aħna lil Alla nafdawh, lesti li nħalluh jagħtina l-ħajja. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!